Mulej, nilqawkom eżiz aħwa għal darboħra Familja River of Love. Il-lejla da xej differenti. Il-lejla ħassejt li wara li l-esperienza li kelli l-biraħ biex niftaħ da xejn fuq xi affarijiet varji li jistaw jolqtu kollha kemm aħna. U fid-dinja li qed ngħixu llum, ovvjament, minn bosta lati, nintaqma bosta kristjani li saqsuni bosta mistoqsijiet u l-lejla nxie niftaħ il-majka l-mistoqsijiet tagħkom. Ovvjament, saqsuni affarijiet fuq li huma relatati bibliċi, saqsuni affarijiet fuq li ma nafx xejn fuqhom, għax ħanajdlek ma nafx. As simple as that. Fuq il-Bibja nafx ħaġa żgħira, jiġifieri jekk ma nkunx naf, ngħidlek ma nafx naf. Tajjeb? Inkun fair sewwa. Il-mulej biżi jaf kollox. Ma fejn naf, bla nipprova ngħinkom. Okay. Mela, ħamur fi ktib ta' Galatin kapitlu 5. Għalix din hija l-ewwel skrittura li l-mulej poġġieli f'qalbi. Il-mulej il-bieraħ du pjaċir meta nintaqax jaħwa u jsaqsuni l-mistoqsijiet. Per eżempju, it-tifla ta' Ruth u t-tifla tagħha Marija kienu jaqbdu lista u jaqbdu jsaqsuni l-mistoqsijiet. And I love it, and I love it. Ovvjament, għaxja xaza sabiħa, number one, u pieċir tara l-ġuħ tal-mulej f'dak li jkun. Sawa, u inti fl-istess ħin, tkun taf fej wasalt ukoll fl-arfin tiegħek. Ġieli kun hemm affarijiet li ma nkunx nafu, ma ħelu. Sawa, imma tu pieċir meta tara li aħwa għandhom mistoqsijiet u jiġu saqsuni. U ovvjament ħafna minnkom bosta minnkom mistaqsuni mistoqsijiet. U naf li xgoltant minnkom ikolkom mistoqsijiet. U tarawni hawnhekk isni ma nafx xaqba tgħidulu. Ċippitat u jindur l-ewwel hemm. U issa tkellimni u saqsini u tgħidli xi ħaġa nisma' f'sentenza u diġà tlaqt isbar xejn. Sewwa, u nifhmu ovvjament idu tifhmu wkoll lili għax hawnhekk kulħadd irid l-attenzjoni u xi ħaġa sabiħa, imma meta jkun hemm din l-opportunità biex aħna nistaqsu mistoqsijiet, ħudu vantaġġ minnha. Allura l-bieraħ wara l-eżami tal-kors The Believer's Authority, aħwa saqsewni bosta mistoqsijiet li forsi nittakil jamomu illum ukoll. Però ħana naqralkom din l-iskrittura, l-iskrittura tista' tapplika għal ħafna sitwazzjonijiet. Vers 1, kabel Galatin 5. Kristu ħalisna biex ngħixu ta' nies ħilsa. Żommu sħiħ u terġawx tmidduhomkom għal madmat tal-jasar. Dik il-kelma jasar ġeja mill-kelma l-sira. Amen, bondage bl-Ingliż. Bondage. Skjaf. U di tista' tapplika għal ħafna affarijiet u ngħidilkom il-verità. Jien ovvjament inni 30 sena fil-mulej, 30 inni fil-mulej. Inni nistudja l-iskrittura minn dakinhar li ġejt radikalment bil-grazzja tal-mulej salvat. Għajna janfetħuli u kelli ġuħ tabal kif jgħidu bil-Malti. Zim li jgħidu l-bal, meta jgħu. Xejn? Tanja, għaxak jgħidu bil-Malti, naqa bombastika l-espressjoni imma. Kelli ħafna ġuħ għal-mulej u rrittin kunna ħafna. U tajjeb li tikber fl-arfin, imma tikber inti ovvjament iktar ma s-saqsi, iktar titallem. Alright, l-arfin waħdu mux bizzejiet, għax inti mux l-arfin jisarvak, imma ir-revelazzjoni tal-kelma t-salvak. U hemm arfin li jista' jtelfek. Kontu tafu? Hemm arfin li jista' jtelfek. Il-Farizej kellhom arfin tal-Iskrittura u l-Kristu ma rfuhx. Arfin tajjeb. U għandek bżonnu. Imma arfin waħdu mingħajr l-Ispiritu Santu mhux biżejjed. La mhux biżejjed biex salvak, la mhux biżejjed biex jeħilsek. Anzi ċertu arfin jekk ma jkunx mill-Ispiritu Talla, isma' wa sewa di pli Ispiritu Santu kulħadd jgħidha minn qalbek l-Ispiritu Santu kellimni. Jekk tisma' arfin li lilek poġġik f'bondage 1000% mhux minn Alla.
jekk inti tisma' pritka. Tista' tkun minn predikatur, pastor, evangelist jew whatever, jista' teacher, jew jista' jkun xi ħaġa fuq l-news. Jista' jkun xi ħaġa li inti tisma' fuq social media. Jista' jkun xi ħaġa li inti tisma' mant in-nanna jew it-sija jew il-kuġina jew ħuk jew whatever. Jekk ikun għarfien li lilek ipoġġik f'bondage, bondage huwa skjavitu. Bondage. Skjavitu li l-ek ipoġġi itaqlek. Jorbtok. Tibda tħossok ekka. F'gat. Dak mux minn Alla. Mux minn Alla. Tgħid li ma għada fil-Bibja. Imma moħkomaw. Għax dil-frażi kemm minn darba smajta. Meta xi ħadd jgħidlek qiegħda fil-Bibja, biżejjed? Ejdu li, biżejjed jew le? Ma mhux fil-Bibja. Taf kemm hawn nies jagħmlu hermeneutics? Ġieli smajtuha dik l-espressjoni hermeneutics? Min għandi smajtuha vera? Għax jiena bdejta dik issa għax teżisti l-kelma hermeneutics li ġej mill-kelma Hermes li kien kellu ħafna arfin li ġej minn mitoloġija Griega propja, imma fit-teoloġija hemm talim li jgħidulu hermeneutics, jiġifier kif tistudja u kif inti tarbel il-kelma bir-reqqa. Għaliex il-fatt li jien jew xi ħadd ieħor jgħidlek imma qiegħda fil-Bibja mhux biżejjed. Għalik fi Kristu mhux biżejjed. Għaliex? Għax jiena hemm affarijiet li jiena nista' nikkwotalek fil-Bibja. Ikunu fil-Bibja imma la huma parti mill-patt il-ġdid. U laqqas huma għall-Kristjan. Intom tafu li mhux kollox fil-Bibja għalik? Kontu tafu li dak aħna jiena nemmen konvint u intom għandkom ikollkom l-istess konvinzjoni li minn Ġenesi sal-Apokalissi hija l-kelma tal-Alla. Imma mhux kollha mhux dejjem qed jindirizza lilek. Għandik eżempju, trid din ħobb nuża l-eżempju. Jekk jiena nikteb ittra lill-mara tiegħi u ngħidilha kemm inħobbok, kemm inti sabiħa, kemm inħoss textix meta nkunu flimkien. Tifhem? Daqqa textix tajjeb, daqqa textix iżgħar. Tifhem? Imma textix. Daqqa nħoss il-frifet, daqqa l-ġurati. Sewa. Imma qed nindirizza lill-mara. Jien naf u jsiba Noel di litra u jgħid ara x'kitib lill-pastor. U intom tgħidu jixaru każa, il-pastor, basta qed jitkellem inkunu nistalla ara x'in iktiblu lil da. Jiena lilu ktibta. Jiena lilu ktibta. Taf li ħafna Kristjani jekk jagħmlu? Taf li ħafna Kristjani jekk jagħmlu? Imma affarijiet fil-Bibja mhux miktub għalija u għalik aħwa. Amen. U jekk ma jkunx għalik fil-Bibja hemm tlieta minn nies li Alla jindirizza. Morru fil-ktib tal-ewwel Korintin. Grazzi Spiritu Santu. Ftakru għadi l-iskrittura Galatin kapitlu 5 vers 1. Kristu ħalisna biex ngħixu nies ħilsa. Fil-mixja tiegħek bħala Kristjan int ħieles. Ħieles mid-dnub. Ħieles minn vizzji. Però wkoll tkun ħieles minn ċertu ideoloġiji li Kristu qatt ma talab minnek. Qatt ma mpona fuqek bħala ibnu, bintu. Kontu tafu għadi? Għaw xi ħadd qed jifhem xi ħaġa s'issa? Qed tifhmu? Kemm hawn minnkom tintaqgħu ma' xi ħadd fid-dinja
Per eżempju, jikdeb, jidaj, u inti tmur tgħidlu l dan. Tidajx jew tikdibx għax Alla ma jirdekx tikdeb lilek. Kemm hawn li ġie għamiltu għadi? Ifqu. Alla l-poplu tiegħu jgħid tikdibx. Mhux lid-dinja, id-dinja jekk jafu jagħmlu jikdbu. Żomma. Ġejja. Il-mistoqsija żomma. Il-poplu li sar Alla, int ma tistax tnaddaf il-ħut qabel ma taqbadha. Il-poplu li d-dinja taf xejdilhom indmu, emnu l-Evanġelu u salvaw. Min hemm jibda t-tindif. Ma Alla ma jnaddafx mid-inbin. Alla jsalva mid-inbin, un bat jibda jnaddaf il-qaddisin. Għaw xaħat tifhem xi ħaġa. Biex meta inti tmur fuq xi wieħed midneb, tgħidlu kemm ħaddhom tiffornika. Dak x'qed jitlef, mhux tiġa mitluf. Jekk jaqaf jiffornika xorta jintilef. Mela jintelef jiffornika u jitilef u mitluf ma jiffornika xorta mitluf. Jekk midneb jaqaf jikdeb għalkemm xorta ħażin, ma jfissirx li jisalva, jekk jaqaf jidneb jisalva. Eżatt, xi salvaħ il-midneb? Li jrid jara fil-Ġesu bħala s-Situ Salvadur ta' ħajtu, jitwilet miġit. U minn hemm jibda jgħod quddiem Alla, minn hemm issa sar proġett tal-Ispiritu Santu, pija madux. Għalhekk unutli meta ċertu aħwa imorru jgħidu fuq id-dinja fuq id-dnub. Id-dinja mhux tiġa professionals fid-dnub. Id-dinja tiġa jafu. M'hemm bżonn toqgħod tgħidilhom tiddi. Number one, inti meta xi ħadd huwa għami. Jista' jifhmek xi tfisser dawl. Mela l-ewwel biex jifhmek irid jiftaħ għajnejh. Jekk il-midneb għajnejh huwa kollha magħluqin, kif ħajjifhem x'qed tgħid? Taf l-Iskrittura tgħidlek il-bniedem tad-dinja ma jistax jifhem dak kollu li qed tgħidlu int. Mhux ma jrix ta' ma jistax. Għalhekk l-ewwel ħaġa trid tagħmel tixellu l-bozza. Kemm minnkom intom li tiġu tnatfu is-sala u l-binja ta' River of Love, tiġu tnatfu hawnhekk fid-dlam ċappa. Kemm taħbtu raskom u saqajkom u tidlu lura d-darbi rux ma tbenġik. Ma jkunx id-demonju tibbenġilkom, ikunu s-siġġijiet, il-kantonieri, l-irkejjen, xi kolonna fin-nofs. Għaliex? Għax meta inti bħalma tgħid fil-ktieb ta' Proverbi kapitlu 4, meta inti timxi fid-dlam, laqqas taf fuq xiex ma xiex qed taħbad rijlejk. Laqqas taf li inti il-ħajja li tgħix hija sejra għat-telfin, imma ma tafx. Allura x'għandek bżonn? Jiddi-d-dawl tal-Vanġelu fuq dak li jkun. Mbagħad jibda jara, illallu kemm kont qed nagħmel ħażin, il-strin għax kont qed nagħmel bħajti. Il-ħanin ġesu mulej għaddis, ħenna li jax kif kont mitluf, kemm hawn minnkom indunajtu meta kon? Aw ħafna. Jiena meta kont nidneb fid-dinja, kont niġġustifikaw, imma laqwa ma tinweġġa l-ħadd. Ġieli kont niġġustifikaw hekk? Jekk inti nintama xi ħadd fid-dinja jevet tal-vat jew jevet tat-taxxa, jgħidlek il-gvern ma jisraqniex ukoll. Prova mela bniedem mimli għall-Ispiritu Santu ara jnexxilekx. Tifhem? Mela l-bniedem mitluf għandu bżonn il-Vanġelu, mhux toqgħod tgħidlu tidneb xlaw u tidneb xem, għax hekk kieqaf jidneb xorta jibqa' mitluf. Semmejtilkom il-frifit. Amen. Mor l-ewwel Korintin kapitlu 10. Għaddu peċi li xaħti ġandu mistaqsijiet. L-ewwel Korintin kapitlu 10. Ismaw. Thank you, Lord. Sissa fimtu xi ħaġa sewwa għaw xi ħadd ma jaqbilx xi ħaġa li jiena sissa qed. Ma taqbilx xi ħaġa li jiena sissa qed, ma taqbilx? Sissa tal-lejla. Le, tista' tgħidlu jieqaf għax jekk xi ħaġa tisma' xi ħadd idej, tista' tieqaf mhux għax
Għax jekk jieqa fi salva, għax jekk qed jidaj qed joffendi lilek u qed joffendi l-Alla. All right, imma mhux għax ħajsalva b'daqshekk għax jieqa f'jidaj. Le, keċċek il-barra b'daqqa ta' siq bil-barka f'isem Ġesu Kristu. Le, ovvjament. Le, 100%. Imma dik dak mhux l-argument li jien għamilt. Ma dak mhux l-argument li għamilt jien. L-argument huwa għandek Kristjani li jgħidu li d-dinja tidimbux u minna li huma xi jieqaf jidnef xiertu dnib ħajsalva b'daqshekk. Xorta tibqa' midneb. Inti jiena u inti għalhekk kellna bżonn nitwildu minn ġdid. Għaliex inti tieqaf tidneb xorta tibqa' tidneb, midneb. Inti meta titwiled ġdid, kemm hawn minnkom twilidtu minn ġdid? Kemm hawn minnkom midinbin? Mela lejla salvaw qalbi. Għax għadkom intom salvat jekk għadhom midinbin. Il-middem ma jmurx il-ġenna da. Minto isimaw sew. Kemm hawn minnkom inwildin mill-ġdid. Żgur? Issa, daw kollha li lejt idejkom, kemm hawn minnkom midinbin. Mela lejla ħassalvaw, brother. Int ħassalvawkom. Le, inti ma dekx midneb għażiż. Inti seħ għaddis. Issa jitkellem. Belew għaddis, jew midneb. Le, inti m'intix ġisem. Inti għaddis tgħix ġo ġisem. Għalhekk il-ġisem ħadħalliħaw. Għax il-ġisem ma jridx il-ħajja ta' dejjem. Jekk inti tara lilek innifsek midneb, qatt ma tista' tgħix ta' qaddis. Taf li fl-iskrittura kollha fit-testament il-ġdid, fil-patt il-ġdid fi Kristu, ma tissejjaħx darba midneb fil-Bibja kollha. Għaż darba, kontu tafu. Ejde kemm il-darba Pawlu, Pietru u Ġwanni jindirizza l-Kristjani ja midinbin. Midinbin ta' Galatija. Xi darba jgħidulhom midinbin? Sibieli. Għaddisin kontinwament jiddirizzhom. Għaddisin. Nidneb iva. Midneb le. Għattifmu? Batta zis. Zgur batta? Int midneb il-lum? La. Praise the Lord. Ħana millek oħra ċara, ħatħoġobkom di. Mela jiena niġi l-knisja, libes dublet, bil-make-up, namel parrakka kollo xorri nokla safara, ek, bħal Goldilocks nilbes istilletto. Sawa? U jien sirt mara, u x'vera? Jien raġel. U dem nibqa raġel l-bist ta' mara, imma ma minix mara, raġel libes ta' mara, int għaddis libes ġisem ta' dnub. Malla qatt ma jindirizzak darba fit-testament il-ġdid midneb. Jgħiseħlek għaddis, tempju tal-Ispiritu Santu, natura u kreazzjoni ġdida magħmula fuq xbija ta' Kristu xejn qas. Għattif moħħa? Mela, tajjeb li għollajt idek int u tajjeb li għadek kif salvajt. Imma biex intom intikom eżempju u għal dawk li l-Ispirtu Talla ftaħtu qalbkom, ħafna hekk jgħalmu. U x'jgħidilna l-Iskrittura? Jekk tal-li ma jaħilsekx, mhuwiex ġej minn Kristu. Amen. Amen, definitely sorted. L-ewwel Korintin kapitlu 10. Halleluja. Vers 32. Araw Pawlu qed jindirizza tleta min-nies. Għal dawk li intom qatt ma smajtuni ngħidha ħanejda.
Darba kien hemm wieħed li bħalma ħafna Kristjani naf jagħmel, kien għamel. U da ma kienx jemmen falla, ma kien jisma' li xi wħud jgħidu li Alla jkellimni mill-Bibja. Alla jkellimni mill-Bibja. U vera kien mill-Bibja. Sewwa. U da qalu hija ħa nipprova di għax jiena smajt li da Alla jkellimha mill-Bibja, ma ħalli nara u fetaħ Alla jekk inti vera teżisti jiftaħ kellimni issa. U da fetaħ il-Bibja, poġġa subha ping! U poġġa subha u qal u Ġuda mar jitgħallaq. U ħafna well-meaning balali bħalu jagħmlu. Imma qiegħda fil-Bibja. Taf x'inhu l-kontest? Taf jekk qed tindirizza lilek. Għalhekk għodu attenti minn dawk li appuntaw lilhom infushom eżażaħwa. Għodu attenti li dawk m'għandhomx cover spirituali, spiritual covering. Għax fisser kiena kabudul inti tispiċċa tikol il-nudil. Għax m'hemm ħadd li jżommhom kontabbli. L-ewwel Korinti 10. Tkunux ta' tfixkil la għall-Lut, la għall-Griegi u lanqas għall-Knisja tal-Alla. Kemm il-gruppi ta' nies hemm? 3. Liema grupp tagħmel int minnhom? Lut, Ġentili jew Knisja? Min intom Lut? Hawn xi ħadd Luta? Hawn xi ħadd Ġentili, Pagani? Hawn xi ħadd Knisja? That's it! Mela inti fejn Alla titkellem għall-Knisja biss jottalik. Ara kemm hawn nies jaqtaw qalbhom għax il-Bibja tant huwa ktieb kbir. Jaqtali qalbi. Aqra biss dak li hemm miktub għall-Knisja. Ma tgħidx kemm jiġkien il-Bibja mbagħad. Għax dak biss jottalik. La jottalikx għal Mose lil Lut. La jottalikx għal Ġeremija lil Lut u lil Babilonja. Issa tajjeb bħala għarfien biex ikollok għarfien tajjeb. Imma ma joħodx għalik. Mbagħad jidħol ikollok ruxma ta' nies u predikaturi minn hemmhekk. Minflok joħilsuhom il-poplu tal-Alla jispiċċawhom poġġuhom ruxma ta' ktajjen. Timmaħa. Basta qalt lin-nanna, u x'qalet siju, u x'qalt lill-mami. Għax il-mami jrid noġob, għax il-dadi jrid joġob, għax il-papa, jew għax il-nannu, għax il-dak il-ministru jrid noġob. Le, tittoġob il-Alla number 1 u qabel kollox. U kull ministru tal-Alla trid tarblu bit-testament ġdid. Dak li hu fi Kristu, jiena u inti kreatura ġdida, dak li huwa għal minnu fi Kristu biss, dak li huwa għal minnu għal dawk li huma fi Kristu biss jottalik. Biss. Issa hemm affarijiet fil-Bibja bħal profesiji. Tista' titgħallem għalik, titgħallem fuqhom, imma mhux għalik. Pereżempju, meta ġejja tribulazzjoni fuq id-dinja. Number 1 għandek ruxma ta' Kristjani li diġà qegħdin fit-tribulazzjoni. Jekk meta ġej l-Antikrist, inti għalfejn tħabbel għajnek għal meta ġej l-Antikrist. Inti l-Antikrist taf li m'għandux l-edba seta' fuqek. Għandhom iħabblu ħafna għajnhom ħafna d-dinja. Għax l-Antikrist mhux għall-Knisja ġej għal-nies tad-dinja. Issa jekk jiena u inti nkunu make sure li jiena u inti nimxi ma' Kristu. Biex ma tmux tagħmel xi kompromess u tieħu xi marka u tispiċċa fl-abbissi tal-infern għall-eternità. Hemm okej. Imma dik il-marka mhux id-Knisja ħadd toħodha. Il-marka jħoduha d-dinja. Jew il-Kristjani li huma apokriti, li ma kienu qatt Kristjani, kienu ġol Knisja ma qatt ma kienu Kristu. They were in the church, but they were never in Christ. That's a powerful statement. Kienu fil-Knisja, qatt ma kienu fi Kristu. Make sure li inti fi Kristu. Għax minnu fi Kristu, id-demonju ma jistax imissek. Ma jistax imissek. Dik hija l-kelma ta' Kristu Ġesu lill-Knisja.
Luqa 10:19 u l-ewwel Ġwanni 8:5, 18 u 19. Ma jistax imissek. Mela, morru fil-ktieb ta' Kolossi. Grazzi Spiritu Santu. Kolossin 2:8. Di waħda mill-iktar skritturi li fil-bidu tal-mixja tiegħi fil-mulej ħelsitni. Għaliex b'kull rispett lej l-Aziz Kattolċi u meta jiena kont Kattolku kienu jgħidu li tagħmel x'hekk, tagħmel x'hekk, tagħmel x'hekk dan dnub dan. Vera hemm dnubiet, vera, hemm affarijiet li jiena u inti rridu nevita. Sewwa? U jekk inti tagħmel xi barbuljata, ftakkar id-dem ta' Kristu għadu qawwi u jibqgħu qawwi u potenti għall-eternità u qatt ma jitlef il-qawwa tiegħu. Jiġifieri kull ma tagħmel jekk inti żbaljajt, indem mhux tagħmel ġimgħa ġġor dak id-dnub, indem dak il-ħin. Jiena u inti ma nifhmux il-grazzja tal-Alla li għal Alla tiġara l-futur tiegħek. Mhux qed ngħidlek ippjana biex tidneb, imma taf li Alla tiġara d-dnub li ħadd tagħmel għadha. Mhux qed ngħidlek issa mela sar aħra se kemm tiflaħ għax Alla tiġara. Le, imma taġġel tiġara ħidnu bħada, allura m'intix ħadd tiġi tgħidlu Alla ma kontx qed nistennija minnek dita. Għax tiġara l-futur tiegħek. U darba l-mulej għalli, son, I've already seen your future, you can relax. That's a very liberating truth, because Jesus came to what? Set us free. Amen, awa? Mela, vers 8 jisimaw għadi. Isu l-ħat ma jassarkom, jassar. Il-sir, iġveri għamel minnek il-sir. Filosofiji, u ħan itkellem ċorutont il-lum, u għal min għandu mis-soqsija sa jisaqsijeli, imma mux bħalna xtabendu, one at a time. Għaw nies fil-knisja li jassuru rixmata kristjani fuq il-miliet, għax iċċelebraw il-miliet. Ximkien Kristu għall il-knisja għek? Iċċelebrax, għamel li trid, basta titnibx, that's it. Taf li Pawlu għek Pawlu, l-Apostlu qed jgħid fl-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 11. Għamlu li tridu basta ma tidnibx. That's it. Għajt li fej Pawlu għallu tagħmilx il-Christmas tree u tagħmilx dekorazzjoni ta' tkantax tal-miliet għax nieħu għalija għallu l-mulej. Intu rajt jew li ma baħna nħabat lek ma rasek. Jew għax il-mulej għalli ma nikolx ħanżir. Tikolx bħal ħanżir nifmek. Imma għajd li fej ġessu xi darba għalli l-poplu tiegħu, ara ma tmux tikolx xi pork. Għax dak imniġġes. Ara ma għax tagħmel dub kbir. L-Knisja Kristu ma għalla xejn minn daw il-ħmerijiet balbuljati bażwija. Xejn, Kristu xejn zigro. Xejn. Kmandament wieħed. Ja, ġesu ta' li u lilek, wieħed ta' mux mitwieħed. U kristjani jiprofu jżommu 1000 mitwieħed u jiksu dal-wieħed, un bat ma jismilom xej kollox. Hobbu, imxi fl-imħabba, hobb il-ħuk, aħfer malajr, imxi fl-imħabba, hobb il-lajrek, itlob għal min jobodok, imxi fl-imħabba, dak biss. Unbaċċanna, għanna ruxmata kristjani, jiftfaw ruxmata bondage, fuq ruxmata kristjani oħra. Għaxu man bondage. I cannot set you free if I myself I'm in bondage. Tmurx hemm, tmurx law, qed ngħidilkom morru kull imkien. Ngħidlek għaliex għax kollu ta' missieri qed ngħidilkom jien. Issa, fejn m'għandix immur, pastor? Jekk għandek l-ispirtu Alla tkun taf. Fejn ħajwaqqak fid-dnub. Issa jekk jiena ħammur ma' 4 drogati, jiena lili mhux ħajwaqqani d-dnub, għax jiena droga qatt ma kienet ixxu għalija. Jekk jiena ħammur ġo xi bar, mhux għax ħammur bar, għax m'għandix aptit immur bar, imma jiena nagħmlu mod għandi aptit. Immur ġo bar. Sewwa u naf nieħu Baileys. Ixoru koza l-pas. Intorra, inti hemm x'imkien fi Kristu li għalek toħux Baileys. Issa, jekk ħadd jieħu titqażżis. Għax li Alla li huwa kontra li huwa ma tiskirx biex inti tibqa' fil-kontroll mhux jikkontrollok xi ħadd ieħor. Sewwa, titqażżis.
Sewwa, imma jekk jiena irrid immur illum il-ġurnata f'nofs ir-raħal u hemm bar f'kantuniera li meta kont żar kont immur nilgħab il-biljard immur nieħu Baileys, ma mmur Baileys. Jew kaħluwa tal-kafè. Jiena ma nħobbux il-whisky. Jekk inti għandek problema bl-alkoħol tuħux il-whisky meta. Għax dak imbagħad tentazzjoni għalik. Laqqas ġabar. Sewwa, imma jekk jiena droga nirringrazzja l qatt ma kienet u ħadd nkun qatt ixxi f'ħajti. Is-sigarti qatt ma kienet u qatt ma ħajkun sigarati ixxi f'ħajti. Mela x'nevita dak li xi darba kont maqbud bih. Dak irid noqgħod attent. Dak irid noqgħod attent. Għalli jiena ma niġix nerġa' makkes mjassar. Dak li kien jassarni qabel. Imma s-sigart qatt ma kien jassarni, kien idejjaqni u jdardanni sal-lum il-ġurnata. Infatti waħda ħanejtkom il-verità. Jiena qatt ma ħriġt ma' tfajla tpejjeb. Kien hemm nisa ħelwin li joġbuni u jiena ġobthom u nifhimhom, ġifieri. Kif tista' ma ċempilx? Sewwa, imma kif inkun naf li tpejjeb men, that's it, dan. That's it, talaq lill-bibien kollha men. Għax kont inħossni qed inbuż qisni xi ċumnija. That's it. Sewwa? Allura, that's it. Sewwa, issa. Mela qed tifhmu aħwa, meta xi ħadd jgħidilkom tagħmel xekk u tagħmel xekk. Di Ġesu jitlobha minni, jew di xi bondage tiegħek. Tafu li Pawlu jgħid tista' tagħmel kollox basta tidneb u basta ma tiġix makkes u tiġi l-sir ta' xi ħaġa. Tiġi jiena u inti l-sir ta' Kristu. Sewwa. Amen. Amen. U basta ovvjament basta ma tidnibx, ma taqax fidu. X'għed jiena xi ħaġa oħra? Basta tidneb, basta ma tidnibx għal dawk li basta ma tidnibx. Imminni ngħidha sa fil-massaġġ kollu ta' qabżet li waħda ċinga, qabżet iċ-ċinga. Amen, dak kien apposta testa likom biex nara kintom xewer. Jekk intom attenti sewwa. Mela, vers 8. Qisu li ħadd ma jassarkom filosofija u kliem qarrieq u fieraħ fil-vojt bla sens. Skont dak li ġej mill-bnedmin. Skont il-prinċipi tad-dinja u mhux ta' Kristu. Morri l-ewwel Korintin kapitlu 6. Issa hawn min kien f'bondage reliġjuż. Hawn min bondage ieħor legalista. Taf kemm hawn legaliżmu. Ħafna jaħasra taf li intom il-legaliżmu joħnoq il-moviment tal-Ispirtu Santu. Are you aware? Per eżempju, tajjeb li s-sum illum? Tajjeb is-sum illum? Sumu. Imma jekk tagħmel is-sawm sistema, tiġi bondage oħra. Tiġi skjav ieħor, tiġi l-sir ta' xi ħaġa oħra rġajt. Rġajt tagħmel sistema oħra. Tifhem? Kun liberu fi Kristu. Amen. Jekk issa ġej il-milied. Għad ngħidilkom, titqażżis, jekk inti tixrob titqażżis, all right? Li inti ma tispiċċax titleb il-kontroll tiegħek. Issa jiena personali per se qatt ma kont nħobbu l-alkoħol, imma mhux ħaniċċessallhom il-ġurnata jisidduk ħbieb, jisidduk familja joffru lek xi ħaġa. Qgħod attent. Meta tmur tiġ, qgħod attent. Tħalli tkunx xhieda ħażina, jista' jkun għalik mhix dnub. U hekk hu mhux dnub, imma jekk jarawk in-nies ħin kollu mal-bar jgħid fih Kristjan daw tar-revel. Qed tifhem? Jiġifieri tittoqgħod attent. Sewwa għax hemm affarijiet li mhumiex dnub għalik imma jista' jkunu xkiel għal min qed jarak. That's all. Pawlu jitkellem fuq għadi fl-ewwel Korint kapitlu 8 u 9. Hemm affarijiet li bħalma tgħidlek da bħal meta. Hawn nies jgħidulek għax jekk tikol il-ħanżir, jew għax jekk tikol is-Seychelles. Jiena ma nikol Seychelles, dejjem taġu fihom niekol. Is-Seychelles nħallihom hemm. Qed tifhmu jaħasra jqogħdu kemm joħorġu beħmerijiet. Dak xi sejħ il-legaliżmu lilek joħnok u ma jħallikx tgħix liberu fi Kristu. Qed tifhmu? Issa jekk ma tridux tiklux, imma tiġix tgħid li jekk tiklu ħadd idneb għax mhux vera, mhix hija gidba faħxija minn hekk l-infern, hija legaliżmu sfrenat li Kristu ma talabix mill-Knisja dik.
That's it. Għanna niċċelebraw il-miliet. Kristu għallek ma tiċċelebrax jew tiċċelebraħ. Ħalla fidejk. Jiena bħala Gordon John Maġa, mux bħala pastor, nemmen li l-Kristjan għandu jiċċelebraħ, u għettilkom hemm darba lix. Ir-rajja marru jiċċelebraw Ġesu. Il-miliet fisser twelid, tinġiex. Mela ċċelebraw it-twelid ta' Ġesu. L-anġli mis-sema daqqu u jinstemaw jagħtu glorja. Taf li s-sema żvojt jgħad dak il-lejl intom. Għax l-anġli kollha ħarġu biex jaduraw il-Alla tarbija. Jiġifieri jekk l-anġli kollha ħarġu biex jaduraw il-Alla u jiċċelebraw il-twelid, il-miliet ta' tiġetni. Marja u Ġuseppi ċċelebraw it-twelid ta' Ġesu. Il-maġi. Nies orrif, kulħadd jgħid nies orrif. Mhux boloħ bħal xi għandna xi wħud. Orrif. Ġew x'għamlu jiċċelebraw it-twelid ta' Ġesu. Issa ħafna jaħsbu li il-maġi u r-rajja waslu f'daqqa. Dak fil-film żbiż jaslu flimkien. Sewwa x'inti mhux ħadd mur tara film u tmonda tara t-tieni parti tentej wara. Titlef il-filux, ovvja. Imma fil-films jagħmluhom jaslu flimkien bejtuħor. Imma waslu l-ewwel kien hemm ir-rajja mbagħad wara sa sentej Ġesu sabuh. Imma ħeġġew iċċelebraw it-twelid tiegħu. Amen. Il-mos iċċelebraw it-twelid ta' Ġesu. Il-ħmara u l-baqra ċċelebraw. Amen. Huwa miktub fil-Bibja daw l-affarijiet. Mela għaliex poġġi daw il-bondages ta' ħmerijiet bla sens fuq il-Knisja. Taħseb li inti qed toġob il-Alla aktar għax b'daqshekk tiċċelebra u ma tiċċelebra. Le. Be free in Christ. Amen. Amen. Issaw min jgħid li għax jagħmlu għax jiċċelebraw il-Father Christmas. Father Christmas ta' finu? Father God. We celebrate Father God. Jiena ma nux niċċelebra Father Christmas. Niċċelebra l-Missir li bat il-libnu Ġesu fid dinja. Amen. Issa hekk it-tfal jaraw xi film ħelu tal-Christmas mhux ħanoqgħod nidħol f'bondage tal-legalizmu sfrenat li Kristu ma jirrekjedix minni. Qed tifhmu. Amen. Alla xi darba talbek lilek li inti bil-pereżempju li s-Sabat għax jgħidu għax hemm ġurnata tas-Sabat. Ġurnata tas-Sabat lill-Knisja ta' Kristu. Lill-ludi ta'. Inti ludi. Issa jekk trid fis-Sabat ma taħdimx. Jew taħdem doppju, anzi jgħid il-ħaddiem jgħidlu jħallsek double. Imma Kristu ma talabix mill-Knisja dik. Aħna kreazzjoni ġdida. Qed tifhmu aħwa? Tħallux in-nies idaħkulkom f'bondi ġaġilkom għax qiegħda fil-Bibja. Mhux għalija, dik żamment jekk dik, imma dik mhux għalija, dik fi Kristu qatt ma talab ilmu lejli. Qed tifhmu? Tid ngħidilkom għaliex Alla kien hemm daw il-liġijiet kollha. Tid ngħidilkom Alla fit-Testament il-Qadin taħt il-liġi, mhux għax fit-Testament il-Qadin, fil-liġi. Għax inti tinsiex it-Testament il-Qadin mhux kollu liġi. Għandek il-patriarki, għandek il-profeti, mhux kollha liġi. Mela fil-liġi taf għaliex Ġesu Alla kien tagħna liġi biex jorihom kemm bis-saħħa tagħhom ma jistgħu imkien qatt isalvaw. U jġibhom konxi ta' kemm għandhom bżonn Salvatur, għalhekk kienu jħarsu l qudiem lejn il-Messija li kien ħajaħlishom mill-jasar. Jasar, il-sira. U aħna ġi issa s-Salvatur jew għadna qed nistennew. Mela aħna meħlisuhom mill-jasar, mela terġa' tidħol f'jasar. Terġa' tidħol f'jasar ieħor. Amen. Thank you, Jesus. Alleluja. Mela, l-ewwel Korintin. Kapitlu 6. Isimgħuha. Vers 12. Kollox jiswa għalija. Iżda mhux kollox jaqbilli. Kollox jiswa għalija, iżda ma nħalli xejn jaħkibni. Tittiekol gawdi? Iva. Titħanżirx l-ikel għall-istonku. U l-istonku għall-ikel. Mela xa tgħidlek Pawlo? Hawnhekk qed jgħidlek jiena liberu nista' nagħmel kollox. Basta tidnibx u tħalli xejn jikkontrolla lek ħajtek. That's it. Qed tifhmu aħwa? Qed tifhmu jew mhux qed nifhmu? Nifhmu? Sal-bieraħ kien hemm moħħ li tistaqsini fuq il-lingwi pereżempju. Il-lingwi kien il-ġimgħa smajt oħra, kien hemm waħda brother issa għadħu il-mikrofon. Lima, għamilu l-mistoqsija, tibżax.
Għamil li l-mistoqsija ċara u tonda, tagħmel li to the point ħalli nifmek żewwa. Minuta. Ma qabel ma tgħidil di. Il-bieraħ pereżempju nismajt il xi ħadd qal li mhux qed imur il-knisja għax jitkellmu bil-lingwi hemm. Oh, ajja, come on. Mela int kieku kont fil-jum tal-Pentekost kont taħrab il-baħra. Kont aġġezzjona. Imma kemm hawn ħmerijiet, kemm hawn minu fjak. Alla jħobbok xorta, imma xorta fjak. Qed tifhmu? Saqsin il-mistoqsija, bradari. L-argument insejtu, ma il-mistoqsija kienet ġifieri jiena nista' naqbad pereżempju issa u munnu ħuġiex linni kok pereżempju għax. U żgur li le. Ma x'in ir-raġun? Jekk inti tieħu l-Coke. Issa Coca-Cola jew? Le, u jkolli l-limit, ġifieri. Le, ma tistax. Għax huwa inti. Ara, ħanejdikom xi ħaġa biex intom biex meta jkollok id-dubju di ħatejnek. Fejn għandek id-dubju di ħatejnek żgur. Tista' timmaġina l-Ġesu jieħu l-Coke. Le. That's it. Question answer. Imma. Għatifmu, mela, għalik għal-bnejda għal xaħat ikun Coke, għal xaħat ikun Pepsi, għal xaħat ikun xaħat oħra. Skull ħaġa għadna kif rajnija l-ewel Korintin 6-12. Jekk hemm xi ħaġa li tilek ħataħkmek, tgħid li ma jna nibqgħu kontroll ta' ma naħkem nkun nafx jiena nagħmel. Se nafti. Taħkmek ġifieri mhux balli biss ma tġibekx f'kontroll li ma tħallilekx iktar f'kontroll f'ħajtek, imma intu kol issa qed tarraq ġismek, qed tagħmel dannu għal ġismek, da bħal mina jikol ħafna. Għaw min jagħmel id-dnub tal-gula. Sewwa għaw min mhux il-problema ta' droga, jew problema ta' sigaretti, hija problema ta' gula. Mela jiena u inti, jekk inti taf, niġi intqajt ma' għajdu li għandi problema xi dex kemm nikol, jiena intqajt ma' xi ħadd il-ġimgħa brother jiġifieri, għalli jiena taf x'in il-problema tiegħi, għalli għax jiena meta nikol naqpa nikol għalhekk qed nitqawwa, allura x'għandna l-problema, x'in il-problema? M'għandekx kontroll fuq innifsek, qed tħalli xi ħaġa oħra tikkontrollak. U Kristu qed jgħidlek tħalli xejn jikkontrollak. Inti titgħix liberu fi Kristu. Qed tifhem għax inti tkun ukoll xhieda ħajja ta' Ġesu. Jekk jiena u inti, jekk b'kull rispett lejn il-predikaturi naqra ħoxnin u naqra tqal. Jiena ma toġobnix b'kull rispett jekk hawn xi ħadd qed jismani, ma narajix testimonjanza pastor jidħol jipredka. Welcome Holy Spirit. Come on, man. I think you need to have a good talk with the Holy Spirit. Okay? Because you're a bad testimony. Testimonianza ħażina. Alla jħobbok 100%. Salvat bil-grazzja 100%. Imma min tixtieq nota li inti maħkum. Issa naf li hawn min għandu issue ta' problema ta' tiroide. Nifhimha, imma dik marda mbagħad. Imma dik marda li għandek bżonn ifejqan minnha. Imma jekk inti għandek problema għax inti ħanżir u qed tispiċċa tidher qisek wieħed minnu. Sewwa mela dak huwa dnub għalik. Dak huwa dnub għalik. Qed tifhmu l-kunċett? Qed tifhmu l-kunċett inti ma tiġi ġib ġieħ b'ġismek il-Alla għax inti tempju tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen, brother Albi. Thank you, ġbin. Amen. Għaw xi ħadd oħra għandu mistoqsija oħra. Mistoqsija. Question Aiden. Mario saqsin. Nixtieq titkellem naqra fuq għax hemm ħafna Kristjani jkonkludu dottrini fl-Antik Testament. Kemm ħażina li. Ħażin. Mela morru fi ktib tal-Lut kapitlu 8 sa stess. Qabel ma morru fil-ktib ta' kapitlu 8, morru fil-ktib ta' Kolossin 2. That is a good question. Ismawni aħwa. Il-Bibja hija kollha il-kelma tal-Alla, imma ftakar nerġa' ngħidilkom kulħadd jirrepetija warajja. Mhux kollha hija indirizzata lili bħala kreatura ġdida fi Kristu. Amen. Mela Kolossin kapitlu 2. Amen. Vers, ara waxi tajt, vers. Sorry, Kolossin 2, vers 16, ismawa. Ħadd ma għandu, ara għaġib vera potenti dil-skrittura, ħadd ma għandu, Kolossin 2:16, ħadd ma għandu jiġġudikakom fuq ikel u xorb. Smajtu għadi? Fuq ikel u xorb, ħadd ma għandu jiġġudikakom. Ismawa, fuq festi
U jiem ta' qamar ġdid. U fuq sebtijiet, ħadd m'għandu jiġġudikakom fuq dawn l-affarijiet. Isimgħuha, da Pawlu qed jgħid lill-Knisja, lill-Kristu li għalik. Mela tħalli l-ħadd ipoġġik f'jasar ta' x'ġimgħa, f'ġliema ġurnata titħares, aħna fi Kristu, kollha ta' Kristu, mhux is-sibt biss. Sewwa, x'nixrob u niekol sakemm ma jaħkemniex u mhux dnubu ta' testimonjanza ħażina. Sewwa. Dawn ara kemm powerful din l-Iskrittura, dawn kemm powerful din l-Iskrittura. Please ifmuha. Għax din ħadd iħilsek u tibda tinnotaw kemm hawn dutrini folots. Dawn l-affarijiet huma del. Għaw xi ħadd jgħix fid-del. Għaw xi ħadd jgħix fid-dawl. Inti fid-del jew fid-dawl tgħix? Jina u inti maħniex fid-del qed jgħid għan-nies ta' taħt il-patt il-allut. Dak kien il-del. Kristu ġie daħal id-dawl u fil-miliċ niċċelebraw. Id-dawl tad-dinja. Jekk hemm ġranet fis-sena li żgur iktar jeżisti dawl u iktar qed jagħti xhieda li vera d-dawl daħal fid-dinja, mod simboliku huwa l-miliet. U għalhekk imbagħad f'Jannar jasal kont li taħsbek għaddej mill-infern? Sewwa, isma' dawn huma del tal-ħwejjeġ li għandhom jiġu. Imma r-realtà, is-sustanza, x'in ir-realtà? Kristu! Inti fejn tgħix? Fi Kristu. Liema denominazzjoni? Fi Kristu. Liema knisja? Fi Kristu. Fejn ixxierek? River of Love. Jiena m'għandix reliġjon u laqqas denominazzjoni. Jiena nammar fi Kristu. Għalhekk dak li inti ma tarax il-Kristu jagħmel tagħmlu x'int. Ħanilkom xi ħaġa. Jekk intom tridu tkunu Kristjani vera, lestu ruħkom ħad offendu ruxma ta' nies u Kristjani legalistiċi. Għax Kristu kien joffendi lir-reliġjużi left, right and center. Tiftakar meta ħadu għalihom ir-reliġjużi Farizej għax rawh jagħmel parti festa mal-midinbin man-nies tad-dinja. Qed tifhmu aħwa? Taf kemm offenda nies il-mulej għaliex iridu dejjem ipoġġuk f'kaxxa nota, r-reliġjon dejjem titpoġġik f'kaxxa. Uj, hawn reliġjon evanġelika wkoll, għodu attendi minnha. Tgħodux taħsbu għax Ruma biss, hawn protestanti f'kaxxi, hawn evanġeliċi f'kaxxi, jidħlu f'kaxxa men. Jien liberu, jien ħieles fi Kristu. Ma nħalli l-ebda dnub jaħkemni, imma pija jiena ħieles nagħmel rrid. X'in irrid u fejn irrid u rrid noġob il-Alla. Issa jekk inti taf li qed tagħmel xi ħaġa li qed toffendi l-Alla jqaf. Imma ħanejdilkom ċara u tonda. Alla ma joffendix ruħu għax inti tiċċelebra l-milied. U laqqas joffendi ruħu għax inti tuħu naqa' Baileys. U laqqas joffendi ruħu jekk inti tuħu tazzambit mal-ikel. Issa jiena ma nħobbux imma minħobba. Alla ma joffendix ruħu b'daw iċ-ċoċati. Daw ma jfissru xejn għal Alla m'għandhom l-ebda valur ta' zero. Taf x'importa Alla li inti tgħix ħieles, testimonjanza ħajja għat-tubija tal-mulej biex meta jarawk lilek mhux inti tpoġġihom dawk li huma diġà f'bondage iktar bondage u iktar jasar, imma jgħidulek x'għandek men kemm inti kuntent, x'għandek kemm għandek ferħ. Mela tibda tgħidulhom ara m'għandekx tagħmel hekk, tagħmel hekk. Kemm hu tqil il-Kristjaneżmu? Zom l-ħin, roħi, zom l-ħin. Ok? Mela, daw l-affarijiet huma del għal ħwejjeġ li għandhom jiġu semmoru fil-ktib tal-Lut. I love this scripture. Qed tuħdu pjaċir? By the way, illum il-messaġġ għamlu kollu l-Ispirtu Santu x'inha ma kelli xejn assolutament ġej preparat minn dak. Natu glorja lil Alla. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ismawa. Vers 1. Lut 8 vers 1. Din hija issa l-aqwa ħaġa li rridu ngħidu li aħna għandna assis hekk
kbir li qad fuq il-lemin ta' tron tal-kobor tal-Alla, by the way, jiena u inti jaħdeħ. Efesin 2:6. Ministru tas-santwarju u tat-tabernaklu veru li u mamul mill-mulej u mhux mill-bnedmin. Kull assessi jisir biex jressaq l-offerti u joffri s-sagrifiċi jeħtieġ għalhekk li dan ikollu xi ħaġa xofri. Vers 4. Issa li kieku Kristu kien fuq l-art ma kienx ikun assis xejn billi fuq l-art aw assisin li resqu qed jitkellem mat-testament il-qadima u għat-testament il-qadim. Kulħadd jgħid testament qadim. Kulħadd jgħid taħt il-liġi. Qed jgħid issa differenza kif minn liġi l-affarijiet inbidlu. Issa ma araw. U jressaq l-offerti skont il-liġi. Smajta kemm ċara skont il-liġi. Għaw xaħat taħt il-liġi? ħadd minna maħt il-liġi? Taf li jkun kont ludi u kol ma dekx taħt il-liġi? Iġveri, naf li għaw kristjani jgħidulhom il-muleberikom imma biex nitalmu. Għaw kristjani li jiprofaw jżommu ċertu liġi ta' testament tal-qadim, għax jgħidu jridu jiġbħu l-lut. Qalbi jina winti ma sirniex ludi. Jina winti, jekk int kont pagan u jekk inti kont ludi, ma sirx ludi spirituali, sirt kreazzjoni ġdida, bniedem ġdid. Ma jeżistix ieħor bħalu qablek. Mintix an upgraded Jew. Mintix ludi upgradeat. Il-lut u l-pagani it-tnejn mietu fi Kristu u għamel ġdid, bedel ġdid. Amen. Vers 5. Dawn jaqdu santwarju li hux bija ta' udell ta' dak ta' sema. Amen. Issa morru 10. Lut 10. Halleluja. Gloria li jak mulej. Pratikament daw kollha. Il-liġi ta' Mosè billi għandha biss id-del għal dawk li saħħwa. Li għabli forsi bħalissa int qed tidrabbi għalija. U tgħid qed jgħidulhom li ma jriġu żommu l-liġi. Tinnejdi li ċawru tond, bla tlaqli. Alla qatt fit-testament ġdid ma talbek iżomm qattra waħda mill-liġi. Qas waħda. Apparti li int kreatura ġdida, Efesin 2. Int kreazzjoni ġdida, int bnidem ġdid. Jekk tiċċelebra l-miliet, jiena nemmen int għandek tiċċelebra l-miliet. Imma jekk ma tiġ affaritija. Imma mhux għax inti tiġġabilla l-aktar. Ma m'intix ħadoġbun għasu laqas iktar. Imma jekk ħadd iċċelebra l-miliet, tiċċelebra ta' Kristjan. Faħħar il-mulej, iċċelebra t-twelid ta' Ġesu Kristu, l-ikbar milagru li qatt sar fil-kreazzjoni, taħt id-dinja. L-ikbar milagru li qatt sar fuq l-umanità kollha. Alla l-un tal-univers li kreja u jżomm id-dinja fit-traba fuq id waħda sar bniedem. Tiġix tgħid li ma tistax tiċċelebra ħdatek, ha? Zvojtja l-ġenna biex iġijaw. Amen. Vers 1. Il-liġi ta' Mosè billi għandha biss id-del tal-ġid li għandu jiġi. Wasal dal-ġid. Wasal dan il-ġid. Jina ġejt biex inkom ikolkom il-ħajja u l-ħajja bl-abbondanza. Battu xi ħaġa lejla ħwa. Ħanġa nispiċċa bl-istess skrittura. Morru Galatin kapitlu 5. Amen. Mela 1. Kulħadd jgħidha warajja. Għalija li jrid il-mulej minni huwa biss fil-kreazzjoni ġdida fi Kristu. Dak li ma nistax nara jew nimmaġina l Kristu jagħmel, ma nistax nagħmlu jien. U m'għandix nagħmlu jien. Amen. That's it. Simple as that. Halleluja. Issa, għaw min jgħid li ma Ġesu kien ċirkonġis. Ġesu, Romani kapitlu 10, tidnara għadi. Marra malaj. Ġesu kien imur, Ġesu kien jagħmel, infatti Ġesu bil-fors kellu jżomm il-liġi. Għaliex, għax ġi biex iwettaq
il-liġi, tidnejlek għaliex ġi biex iwettaqa għax ħadd qablu u ħadd warah qatt ma jirnexxielu jwettaqa. Issa l-fatt li inti tipprova twettaq il-liġi wara li salvak huwa insult. U għalhekk jgħid l-Iskrittura Galatin kapitlu 5 hemm xi ħud li waqgħu mill-grazzja. Dan huwa Evanġelu ta' barra minn hawn ta'. Dan huwa Evanġelu ta' barra minn hawn, ma nifhmux x'Evanġelu glorjus għandna ta' fi Kristu, ma nifhmux ta'. Jien n-30 sena għadni nistudja u kull darba nidħol f'dalla fed moħħi jaqlbu li ta' taħt fuq l-ispirtu tal-Alla. Għax dawn mhumiex affarijiet umani. Infatti għal dawk kollha li jgħidu għax il-Kristjaneżmu huwa magħmul mill-bniedem. Din hija di dawa. Din ngħidlek għaliex? Għax il-bniedem kieku mhux ħajlek tagħmel xejn, nagħmel kollox jien u inti ġas gawdi u rilaksja u gawdi l-libertà. Il-bniedem kieku jgħidlek tagħmel xejn, mullaw, mullem, tilbes law, tilkoxlaw. Dak jagħmel il-bniedem. Għax il-bniedem huwa konxju tad-dnub. Kristu mhux konxju tad-dnub. U Lud kapitlu 9, illum il-Bibja dejjem tgħidilna li permezz għad-dem ta' Kristu anke l-kuxjenza tagħna mid-dnub ħasilna bid-dem qaddis tiegħu biex laqqas patejx kundanna taħt il-kundanna tad-dnub. Ma jena ħosni ħażina, ma dik mhux kondanna, dik jgħidulu konvinzjoni. Conviction, not condemnation, big difference. Għax m'hemmx iktar kundanna għal dawk li huma fi Kristu Ġesu. Halleluja. Mela, Rumani kapitlu 10. Nisimgħuha. ħanqarkom minn verżijiet. L-aħwa nixtieq tassew minn qalbi nitlob quddiem Alla biex niesi l-Lut isalvaw. Jinxu tal-jum li huma għandhom il-ħeġġa għal Alla u hemm ħafna Kristjan għandhom ħeġġa imma mhux skont l-arfin tal-verità. Zeal without true Bible knowledge. Marfux il-ġustizzja tal-Alla, ġifieri marfux x'għamel Alla biex jiġġustifikhom. Imma fitxew il-ġustizzja tagħhom, fitxew li huma jiġġustifikaw lil nfushom qudiem Alla. Okay? U għalhekk ma qadux għall-ġustizzja tal-Alla u hekk ma qadux, ma gawdewx għal dak li Alla għamel biex lilhom jiġġustifikaw. Isimgħuha vers 4. L-iskop tal-liġi u Kristu għall-ġustizzja għal kull min jemmen. 2 Korintin kapitlu 5. Mela llum Kristu żamm il-liġi biex bl-obbedjenza tiegħu jien niġi ġustifikat daqs li kieku l-liġi żommejta kollha jien. Qed tifhmu issa għaliex hija amazing grace. Qed tifhmu għaliex issa d-demonji jobdu lilek. Għax fil-versens tal-kelma mhux qed jaraw lilek x'għamilt kemm inti dajjeb, qed jaraw kemm hu glorjus dak li hemm fik. Mela, ħajkonna, mela, 2 Korintin 5 vers 21. Hallelujah, ħattu peċir. I tell you, we have to definitely give a wonderful praise to Jesus and the Holy Spirit. Amen, hallelujah. Vers 21. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. Jekk inti fi Kristu, m'għandekx midneb. M'għandekx natura ta' dnub. Tgħix ġo ġisem bħalma tgħidlek Rumani 7, tgħix ġo ġisem ta' dnub, imma int m'intix midneb. Int qaddis, int Krist. Jan like Christ. Christ like. L-ispirtu tiegħek maqud ħaġa waħda ma' Kristu. Ma nifhimix, f'din il-karawetta ta' moħħi ma nifhimix, imma jiena u Kristu ndaqs fl-ispirtu. Dak li huwa intrinsiku li tajuli bħala weird. Dan huwa powerful ta'. What he is by eternity, I am by inheritance. L-ewwel Ġwanni 4 vers 17 tgħidlek bħalma hu hekk aħna fuq din l-art, f'din id-dinja.
U ħanejdlek hawnhekk nista' naqbad konferenza oħra nibdejha issa. U mhux hu meta kien fil-maxtura dan. U mhux hu meta kien qed jimxi fit-triq ta' Ġerusalemm. U renjanti. Illum fejn hu llum. Hemm ktieb hemmhekk, jekk għandkom qatt ma qrajtuh morru xtruh u kuluh. Żgħir imma ħanejdlek, jitrasforma lek ħajtek jismu in him. Morru rah. In him. Morru u rawħu kulluħ. Breakfast, lunch and dinner and snacks in between. Amen? Ajan umu għazza zaħwa. ħattu pjaċiri lejla? Amen. Nixtieq nagħti glorja minn qalbi, mhux biex nimpressjonalikom lil Alla. Għaliex bis-sera ngħidilkom kollu dak li qed ma kien hemm xejn preparat. Ovvjament jiena dejjem nipprepara ruħi għax jiena mhux noqgħod nipprepara bis sebtu l-erba' jew għal ħadd. Sewwa dejjem niekol il-kelma. Imma ma kien hemm xejn preparat. Xejn. Ħlief, believe God, nemmen li I expect His grace to work in me, ħallettini dik l-abilità li hija soprannaturali, li mhix biex naturali, bis-saħħa naturali, bis-saħħa tiegħu. Amen. Kulħadd jitlob miegħi jgħid talba wara minn qalbek illu Missi Qaddis. Grazzi tal-libertà glorjuża li inti tajtni fi Kristu. Mulej aħfilli. Fej b'xi mod jien ħallejt il-bniedem, dottrini folots, filosofiji tad-dinja, jasruni u jerġgħu jagħmluni il-sir ta' affarijiet li inti qatt ma tlobthom minni. Qatt. Għalhekk missier aħfilli. Illum nifhem iktar minn qatt qabel li jien iġġustifikat, salvat, mifdi. Mhux bis-saħħa tiegħi, mhux bil-opri tiegħi, imma bil-grazzja tiegħek. U permezz ta' dak id-dem prezzjuż u glorjuż tiegħek Ġesu. Spiritu Santu, kompli mlini bir-revelazzjoni u ġuħ għalik fejn inqastek aħfilli. U minn naqas lili naqfrilhom birikom. Birikom u lej Qaddis, birikom minn qalbi. U llum nirringrazzjak li inta sew salvajtni. Dan mhux b'mertu tiegħi, ma b'mertu tiegħek mulej. Għalhekk mulej ħu ħajti u użaha bħala xempju ta' ringrazzjament. Għax mill-bidu sal-aħħar, kull ħaġa tajba fija hija biss bil-grazzja tiegħek u mertu tiegħek. Lilek mulej Qaddis. Fi żem Ġesu Kristu nitlob dan. Amen. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu eżaż aħwa. Għatu ċabċipa, għajtu kbira lil-mulej, grazzi mulej. Halleluja. Il-pija narawkom nar is-sibt fis-7 ta' filgħaxija l-ħadd fil-għodu fl-10. Morru meditaw daw l-iskritturi, ġew semgħu din l-iskrittura. Jekk għandkom mistoqsijiet jew saqsu għamli. Halleluja, il-paċi magħkom, narawkom eżaż aħwa. Nar il-sibt fis-7 ta' filgħaxija l-ħadd fil-għodu fl-10. Komplu ibqgħu ħilsa fi Kristu. Paċi magħkom, narawkom. Halleluja.